Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi il-PAC talab li Shift News u Lovin Malta biex jikorreġu rapporti żbaljati li ppubblikaw dwar il-Kummissjoni Maltija tal-Films u l-Kummissarju Johan Grek. Skont il-PAC f'ebda ħin il-Kumitat ma qal li kien hemm 4 miljun euro fondi pubbliċi li kienu unaccounted for. L-ispjegazzjonijiet ipprovduti kemm il-Film Commission kif ukoll mill-Awditur Ġenerali nnifsu ikkonfermaw b'mod ċar li l-fondi kollha kienu rapportati u ma kien hemm l-ebda ammont ta' flus nieqes jew mhux spjegat. Min barra hekk fl-aħħar seduta tal-PAC l-Awditur Ġenerali Charles Degwara għalli awditur indipendenti verifika li dawn il-fondi ntużaw skont il-parametri stabiliti u ma derux fil-kodba tal-Kummissjoni għax tħallsu direttament mill-Ministeru konċernat. Għamilna il-homework tagħna u sibna li hemm issue ta' accounting. Għax dak iż-żmien dawn il-fondi kienu joħorġu direttament mill-Ministeru ma kinux ħarrashom. U meta aħna rajna l-account tal-MFC mhux tal-Ministeru. Okay. Qed tifhem, jiġifieri hemm spjegazzjoni. Il-fondi kienu relatati ma' investiment kapitali u l-Awditur Indipendenti konferma li l-fondi ntefqu skont l-iskop li għalihom kienu allokati. Din it-talba l-korrezzjoni saret wara rapporti pubblikat mix-Shift News li ma kien iffirmat minn ebda ġurnalist. Ix-Shift News huwa mmexxi minn Caroline Muscat li mit-Times kienet saret il-campaign manager ta' Simon Busuttil dak iż-żmien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u wara l-akbar telf elettorali sa dak iż-żmien telqet mill-irwol f'dat lila. Ir-rapport li uħor li għamel referenza li il-PAC kien tal-Lovin Malta fejn anke hawn il-Kumitat Parlamentari ġibet l-attenzjoni li kien skorrett meta tkellem dwar xi miljuni ta' euro neqsin. Dawn is-siti minflok verifikaw il-korrettezza tas-suppożizzjoni tagħhom li l-flus huma unaccounted for għażlu jmexxu b'rapporti li llum ġew ipprovati li huma folots. Skont il-membri kollha tal-PAC inkluż tal-Partit Nazzjonalista dawn l-allegazzjonijiet kienu żbaljati u taw stampa skorretta dwar il-ġestjoni ta' dawn il-flus. Għalhekk il-PAC se jkun qed jikteb liż-żewġ siti tal-aħbarijiet biex jikorreġu din l-informazzjoni u jiġbdu l-attenzjoni ta' dan in-nuqqas serju.